Siru tal-Ibenu tal-Ispiritu Santu. Amen. Mulej aħna narfu li inti jatawnek maħna, natuk ima, nadurawk, u nirringrazzjawk li inti mulej li tidħol f'komunikazzjoni maħna u li jidek, id-disċipli tijak. Nirringrazzjawk tal-fatt li inti trid tkellimna anka l-lejla permezz din is-silta sabiħa illi tifoka fuqek. Ejna mulej Ġesu biex fija tassow naraw lilek, nilmħu lilek u nsiru nafuk iżjed. Grazzi mulej Ġesu. Ibat l-Ispiritu Qadis tiegħek fuqna mulej. Amen. Tajb, naħseb għandkom is-silta diġà hekk Mattew 9 Rus 27 sa 38. Mattew 9, 27 sa 38. Waqt li Ġesu kien għaddej minn hemm, marru warajh żewġ omja jgħidu u jgħidu: Bin David, ħenna lina. Meta mbagħad daħal id-dar, l-omja resqu lejh u Ġesu qalilhom: Temnu intom li jien nista' nagħmlu dan? Qalulu: Iva mulej. Imbagħad missilhom għajnejhom u qal: Mela ħajsirilkom skont il-fidi tagħkom. U għajnejhom infetħulhom. Ġesu iddibhom bisħieħ u qalilhom: Qisu li ħadd ma jsir jaf b'dan. Iżda dawk ħarġu bdew ixerdu l-fama tiegħu ma' dak il-pajjiż kollu. Kif dawk ħarġu, in-nies ġibulu qudiemu wieħed imbikkem maħkum mix-xitan. Ġesu keċċa x-xitan u l-imbikkem qabad jitkellem. In-nies staġbu u bdew jgħidu: ħaġa bħal din qatt ma deret f'Iżrael. Imma l-Fariżej qalu: dan bis-saħħa tal-prinċep tax-xjaten qiegħed ikeċċi x-xjaten. Ġesu dal l-bliet kollha u l-irħula jgħallem fis-sinagogi, jixandar l-Evanġelju tas-saltna u jfejjaq kull xorta ta' Mart u l-kull min kien nieqes minn saħħtu. Ra n-nies u tħassarhom għax kienu mdejqa u mitluqa bħal naċ bla raji. Imbagħad qal lid-disċipli tiegħu: Il-ħsad huwa kbir, iżda l-ħaddiema ftit. Itolbu mela lil sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għall-ħsad tiegħu. Il-kelma tal-mulej tifili li Kristu. Mela nistgħu naraw forsi anke mit-titli, jekk għandkom it-titli fil-Bibbja tagħkom, nindunaw illi qed nittrattaw 3 siltiet żgħar ċkejknin waħda wara l-oħra, u l-ewwel 2 huma dawn iż-żewġ mirakli illi fir-realtà huma l-aħħar 2 minn serje ta' mirakli illi Ġesu kien qed iwettaq. Ġesu kien qed jagħmel diversi eġubijiet u dawn biex ngħidu hekk huma l-aħħar 2 minnhom qabel ma mbagħad jibda biex jibgħat id-disċipli tiegħu fil-missjoni tiegħu, iseħħibhom fil-missjoni tiegħu. Issa bħalma nagħmlu dejjem jiena se niffoka fuq xuħud mill-espressjonijiet jew mill-kliem jew mill-frażijiet illi għandna x'impossibbli nifukaw fuq kollox. Hekk ħalli nkunu nistgħu almenu niggustaw ftit iktar xi partijiet ta' din il-kelma tagħna. L-ewwel nett, vers 27, l-ewwel vers, Ġesu x'isejħulu dawn iż-żewġ persuni omja? Isejħulu bin David. Bin David. Issa forsi għal dawk li kienu tiftakru li aħna trattajna l-ġenjaloġija ta' Ġesu, t-nissil ta' Ġesu, u rajna dik il-lista twila ta' persuni illi huma biex ngħidu hekk ishom l-antenati ta' Ġesu skont il-ġisem. U s-sezzjoni tan-nofs ta' dik il-lista twila hija proprju tirrigwarda ir-rejiet David u r-rejiet l-oħrajn li jiġu warajh. U nafu għalhekk illi meta dawn id-disċipli jew pjuttost dawn iż-żewġ persuni omja il-Ġesu jgħidulu bin David, qed jarfu li hu inserit f'din il-linja Davidika u għalhekk għandu ċerta importanza għaliex kienu jafu illi l-Messija se jiġi propju
minn David stess. U propju anke fi żmien Ġesu kien hemm din il-ħerqa biex jiġi dan il-Messija Davidiku ġdid. Anke fi żmien Ġesu kienet xi ħaġa ħajja ħafna. U l-idea li kellhom kien li kien se jkun wieħed li jira il-poplu, se jkun raj. Kif naraw anke fit-Testament il-Qadim, il-wediet li jsiru minn Alla juru illi se jkun raj Davidiku illi jipproteġi l-poplu tiegħu. Mela, wara l-talba li għamlulu, Ġesu jagħmilhom mistoqsija. Forsi niddejqu daqsxejn meta Ġesu jagħmilna xi mistoqsija, nsibuh il-Ġesu jsaqsi diversi mistoqsijiet u ma tistax taħrablu minnhom, trid tgħidlu l-verità. Temnu intom li jien nista' nagħmel dan? Temnu intom? Immaġinaw kieku Ġesu taħares f'għajnejk u jistaqsik l-istess mistoqsija. Hija xi ħaġa profonda ħafna fl-opinjoni tiegħi. U naħseb illi din il-mistoqsija sempliċi ma turi li fir-realtà il-fidi hija ċ-ċentru ta' kollox. Il-fidi hija ċ-ċentru ta' kollox. U aħna meta nitolbuh ħnien għal Ġesu x'qed nagħmlu fir-realtà għal Ġesu qed nuruh illi għandna bżonnu. Inti titlob il xi ħadd jgħinek fl-istess ħin waqt li qed titolbu jgħinek qed tistqar il-bżonn tiegħek li għandek ta' dik il-persuna. U għalhekk f'ċertu sens għandek fidi li dik il-persuna tista' tgħinek. Imma Ġesu jrid jismagħha minn għandhom, jrid jismagħhom mill-isnu Iva mulej, Iva nemmen. Isu dik il-fidi interjuri jridu jesprimuha bil-kliem. Mhux biżejjed li nħossu Iva għandi l-fidi, għandi qed inħossa xi ħaġa ġewwa. Jien nistqar li hekk hu. U jiena emnuni li qed nara anke fil-ħajja tiegħi, fil-ministeru tiegħi kemm huwa importanti li ċertu affarijiet nistqarruhom mod li jinstema'. Meta pereżempju jiena l-ewwel nett niċħat ix-xitan, il-ħażen, id-dnub, niċħat l-ispirtu tal-biża, l-ispirtu tal-ansjetà. Dawn mhux affarijiet li naħsibhom biss, irid ngħidhom, ngħajjathom biex ngħidu hekk. Fl-istess ħin aħna nistqarru l-kredu u għalfejn il-kredu noqogħdu nistqarruh. Nirrepetu dejjem l-istess ħaġa, ma nafux fiex nemmnu malfejn noqogħdu narġgħu ngħidu l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu u x'għamlu x'mamlux u l-Knisja u ħaġa oħra. Jienu nistqar il-fidi tiegħi qiegħed nigglorifika lil Alla. Il-kredu jien meta ngħidu jekk qed ngħidu bis-sens u mhux sempliċement qed ngħidu għala papagall, qiegħed nagħmel stqarrija illi tonora lil Alla. Qed ngħid il-mulej Iva dan huwa int, il-Missier, Iben, Spiritu Qaddis u din hija l-Knisja li inti tajtra. Għalhekk aħna ngħidu l-kredu qed infaħru lil Alla fir-realtà, irridu ngħiduh bil-fidi, napprezzaw u niggustaw dak li qed ngħidu. Ġesu ġifieri jistenna minn għandhom din Iva mulej. U interessanti li din hija risposta li għatuh dawn iż-żewġ omja. L-ewwel qalulu bin David. Issa ma qalulux Iva bin David, ma Iva mulej. Mela, l-ewwel nett dawn iż-żewġ persuni l-ewwel stqarru il-fidi tagħhom fil-persuna ta' Ġesu bħala persuna davidika u konnotazzjonijiet anke messjaniċi. Mela dik diġà l-ewwel turija tal-fidi tagħhom. It-tieni turija tal-fidi tagħhom kienet meta imxew wara Ġesu, għaliex Ġesu ma fejjaqhomx mal-ewwel. Jekk naraw is-silta se nitkellem fuqha wkoll iktar tard, imma ma fejjaqhomx mal-ewwel baqgħu jimxu warah, daħlu fid-dar warah u mbagħad tresqu lejh u talbuh ifejjaqhom. Ġifieri dik it-tieni turija tal-fidi, il-persistenza, il-perseveranza u l-persistenza fit-talb. U t-tielet waħda hija l-fatt li mbagħad jgħidulu Iva nemmen. Dik il-fidi interjuri jesternalizzawha. U il-Ġesu jsejħulu mulej. U il-kelma mulej hija kif nafu il-kelma speċifikament nisranija. Ġifieri jekk tgħidu bin David isu għandha iktar konnotazzjonijiet ta' background ludi. Imma meta l-Ġesu qed tgħidu inti il-mulej, ovvjament mulej tintuża anke bil-lud, però
l-insara l-Ġesu dejjem sejħulu mulej, il-mulej, Ġesu il-mulej. Hija xi ħaġa li x-xitan ma jistax jgħidu l-Ġesu, nafuha din le. X-xitan il-Ġesu jista' jgħidu inti l-qaddis ta' Alla, inti da, però il-mulej ma jistax jgħidha għaliex meta tajda inti qed tistqar illi huwa superjuri għalik, illi huwa fuqek, illi huwa għandu kontroll fuq il-ħajja tiegħek. Mela, wara li Ġesu ifejjaqhom, li diġà hija xi ħaġa impressjonanti, xiġri Ġesu jgħidilhom biex ma jgħidu xejn lil ħadd, u dina forsi tidher daqsxejn stramba, però Ġesu għandu intenzjonijiet ċari għalfejn isikkithom lin-nies meta jagħmel miraklu fejqan fiżiku. L-ewwel nett nirridu nifhmu daqsxejn anke l-background soċjali li Ġesu kien qed jgħix fih. Ftit qabel Ġesu, fi żmien Ġesu kien hemm nies illi jibdew jaħsbu li huma l-Messija jew xi ħaġa speċjali u jiġbru gruppi madwarhom ta' nies u jispiċċaw jagħmlu xi rivoluzzjoni jew xi tip ta' rowwixta kontra r-Romani. Allura Ġesu kien jaf illi jista' jkun jekk in-nies jibdew jiġru warajh b'dan il-mod forsi jarawh bħala din il-figura li pjuttost għandu xi ħaġa kontra ir-Rumani. Meta Ġesu nafu li ma ġiex biex joqgħod idejjaq lil ċesri biex ngħidu hekk jew jipprova jneħħih minn postu, forsi jdejqu b'mod ieħor biċ-challenges tiegħu, imma l-interess tiegħu kien differenti. U għalhekk ma kienx din il-figura soċjali li tipprova tqajjem xi ribeljoni. Fl-istess ħin Ġesu ukoll ma rridx illi jiġi assoċjat biss ma' realtà fiżika, mal-fejqan fiżiku. Kemm hu faċli li meta n-nies jiraw il xi ħadd forsi qed ifejjaq jew jagħmel xi ġubijiet jew u tibda tarahom ishom żunżan sejrin fuq ma nafx xiex, jew dubbien fuq l-għasel, jew ma nafx xiex, insomma tafu x'fintuni. Hekk aħna l-bnedmin. Waħda tisma' b'xi ġubijiet u trid tmur tara tisma' ħaġa oħra. Ġesu ma jridx di tip ta' attenzjoni għaliex kien jaf li n-nies kultant jistgħu jkunu superfiċjali u ġi biex jagħtina liberazzjoni wisq iktar profonda u din il-liberazzjoni kien se jagħtina proprju permezz tas-salib. Allura ma rridx li n-nies jitfixklu. L-ewwel ikollhom high hopes kif ngħidu ta' mid kbar f'Ġesu mbagħad daqqa waħda jgħidu mela da spiċċa kollox. Vers 32 issa niġu għas-silta l-oħra, għall-parti l-oħra żgħira. Kif dawk ħarġu, in-nies ġibulu qudiemu wieħed imbikkem maħkum mix-xitan. Kif dawk ħarġu? L-ewwel nett aħna ma nafx intkom fejn tgħixu, però tafu kultant tisma' nies jgħidulek ili noqgħod hawn 3 snin u l-ġirien qatt ma narhom. Forsi darba rajt il-dak, pereżempju, jew ġieli nara l-dik temm, imma bil-kemm naf min joqgħod hawnhekk idejja, tisma' nies jgħidulek hekk. Naċċertakom illi fil-kuntest ta' Ġesu, fil-Galilija li kien jgħix fiha Ġesu, is-sitwazzjoni ma kienx hekk, assolutament. Kulħadd jaf meta ħriġt, meta dħalt fejn mort, kif u ma min tkellimt, tafu intkom jiġifieri il-kliem fil-villaġġi ta' bejnietna u kulħadd jaf kollox fuq kulħadd, insomma x'sajret Peppa u x'sajret Ċikka u kollox. Hekk, allura x'jiġri araw kemm interessanti din is-silta. Dawn in-nies mhux kulħadd magħluq id-dar jisajjar is-soppa, imma jitkellmu ħaġa oħra dejjin ħerġin u bibien miftuħin, ambjent miftuħ ħafna. Jaraw dawn it-tnejn, dawn l-omja ġejjin jimxu wara Ġesu u jitlu f'din id-dar. Faqqa waħda dawn it-tnejn ħarġu normali. Dawn l-istess tnejn. Ikun dawn l-istess tnejn idaħlu l-ewwel, jew kien hemm xi tnejn oħra jixbħuhom. Dawn l-istess tnejn. U dawk ħarġu gas dawn jgħidu l-kulħadd, naħseb il-kull mibdew jaraw fit-triq. Ara x'għamel Ġesu. Ma x'kien is-sigriet li f'dik id-dar, f'dik il-kamra, kien hemm Ġesu. U kemm sabiħa dawn it-tnejn jitlu omja u għax hemm Ġesu hemm ġew joħorġu imfejqa. U għalhekk f'daqqa waħda n-nies jibdew jagħmlu hemm dan imbikkem li huwa magħhom ix-xitan, bum mal-ewwel jieħdu għand Ġesu. Għax hemmhekk jafu li hemm is-soluzzjoni. F'Ġesu hemm is-soluzzjoni li jieħduh dritt għandu.
Interessanti, imbikkem u maħkum mix-xitan. Ġibulu quddiemu wieħed imbikkem maħkum mix-xitan. Jiena l-istess isu forsi dawn iż-żewġ affarijiet narawhom daqsxejn distinti. Problemi fiżiċi u l-problemi spiritwali. Imma iktar ma jgħaddi żmien iktar ma nara kemm ix-xitan għandu influenza kbira fuq l-istat anke fiżiku tagħna. Mhux qed ngħid li kull min ma jiflax jew kull min għandu xi problema fiżika huwa maħkum mix-xitan biex niftehmu. Però għandu ċerta influenza fuq l-umanità, fuq il-ġisem tal-bniedem, kultant jiġu b'diversi modi, forsi kultant anke ikun dnub minn ħadd forsi nuqqas ta' maħfra illi jikkawżalek ċerta problemi anke fiżiċi. Jiġifieri ir-realtà spiritwali u r-realtà fiżika mhumiex żewġ realtajiet separati li jmorru id fit. U għalhekk meta Ġesu jara dan l-imbikkem jaf li l-problema tiegħu hija iktar milli problema fiżika, hija problema ta' natura spiritwali. U għalhekk Ġesu bla biża' ta' xejn ikeċċi dan ix-xitan. Kemm xi ħaġa sabiħa li Ġesu quddiem ir-realtà tax-xitan qatt ma jibża. Tantu hekk li jgħidu wkoll din interessanti nara illi meta l-eżorċisti jitolbu fuq xi ħadd li jkun xi każ kbir ta' possessjoni jew xi ħaġa hekk, l-eżorċista m'għandux joqgħod ikun serju, irrabjat, oħroġ minnu. Imma inti hu bħala eżorċista għandu jkun seren fil-paċi, anke bit-bissima, ferħan. U jitlob ċerta tranquillità. Għaliex dan meta jarak inti fil-paċi, jarak tranquill u seren, ma jinflaxx għaliha. Ġifieri, kwistjoni mhux ndeħlem f'xi ġlieda u noqogħdu nitkerħu lil xulxin, imma għandek tagħmilha b'serenità u b'ċertu paċi, b'ċerta tranquillità. U Ġesu huwa ta' dan it-tip, ovvjament, meta jitkellem hu kull seta' ħażina trid titbiet. Issa, x'għamel Ġesu f'din is-silta innotaw. Ġesu keċċa x-xitan u l-imbikkem qabad jitkellem. U Ġesu kif semgħu jitkellem ma qallux bħalma qal lill-omja, issa titkellem ma xejn ma ngħidlek bħalma qed dawk it-tnejn, l-istess int m'hemmx kelma, ma nitkellmux fuq dak li ġara. L-għonet miskin għadu kemm fejqu u taħil lill-kelma kienet tkun daqsxejn miskin jgħidu issa oqgħod kwiet. Bħalma jgħidu it-tfal tagħmel l-ewwel sentej tgħidilhom tallimhom kif jimxu u kif jitkellmu. U mbagħad is-16-il sena ta' wara tgħidilhom jisktu jqogħdu bil-qiegħda. Hekk. Ġifieri Ġesu ma milix il-ħaġa, mhux fejn. Però sabiħa li Ġesu lil dan raġel għalfejn ma qallux tajt xejn fuq dan. Innutaw id-differenza. It-tnejn kellhom problema fiżika, però dan kellu problema fiżika li ġejja mix-xitan, kien maħkum mix-xitan. Allura meta Ġesu jeħles mill-qawwa tax-xitan, qisu kważi l-persuna ma jgħidilix tajt xejn. Għalfejn għal Ġesu speċifikament għalhekk ġie. Għajt, tkellem, jekk titkellem. Is-seta, mhux mis-seta ta' Ċesari, jew ta' Erodi, jew ta' Pilatu, jew ta' imma mis-seta ta' xitan. Jiġifieri interessanti differenza bejn waħda u l-oħra. F'dawn iż-żewġ rakkonti illi għandna, dawn iż-żewġ siltiet qosra li huma paralleli f'ċertu sens, naraw illi il-fidi, l-espressjoni insomma, il-fidi hija kemm li wieħed jara u anke li wieħed jistqar. Dawk jaraw u dan jibda jitkellem. U l-fidi hija hekk. Permezz tal-fidi jiena nara iżjed, jiena nifhem iżjed, jiena nidħol iżjed fil-profond ta' realtajiet kbar u nistqarrhom ma nżommhomx għalija nnifsi. Dik importanti. Xi ħaġa li forsi aħna forsi anke bħala Kattoliċi ma tantx nisħu ħafna fuqha biżżejjed
forsi l-fidi nħossuha xi ħaġa personali li ngħixjiena, imma trid tkun xi ħaġa li nistqarra. Ħutna l-Protestanti għalmuna fuq il ħaġa li dejjem iridu jippritkaw iwasslu l-Evanġelju l-oħrajn. Mhux qed ngħid li aħna ma nagħmluhiex di, però naħseb huma eżemplari ħafna f'dan ir-rigward. L-aħħar sezzjoni f'Rus 35 sa 38 fiha naraw li id-dixxipli, l-missjoni tad-dixxipli wkoll kienet se tinvolvi bħall-missjoni ta' Ġesu propju il-fejqan u l-liberazzjoni, il-ħelsien. Il-fejqan u l-liberazzjoni vera forsi il-fejqan fiżiku l-istess ma tantx enfasizzajnieh forsi biżżejjed, ovvjament enfasizzaw f'postijiet bħalma mal-Lurd, imma anka għalfejn le li nitolbu ma' xulxin u naraw in-nies ifiequ, affarijiet li għadhom jiġru sal-lum daw, ġifri mhux nitkellmu fuq l-atti tal-Apostli. Illum, sal-ġurnata tal-lum, għad hemm nies li jfiequ anka fiżikament wara li jsir telb magħhom u ġieli anka immedjatament. U l-liberazzjoni b'mod partikolari permezz tal-qrar. Għandi kemm semmejt l-eżorċiżmu huwa xi ħaġa li impressjonana, però l-qrar huwa iktar qawwi minn eżorċiżmu. Eżorċiżmu huwa biss sagramentali jgħidulu, imma l-qrar huwa sagrament, huwa sagrament. F'eżorċiżmu jinħeles il-ġisem tal-bniedem mill-influwenza tax-xitan. Imma fil-qrar hija r-ruħ tal-bniedem li tiġi msoffija, tiġi mfejqa, tiġi mnatfa minn Ġesu, tiġi mħolla mid-dnub, mill-pis tad-dnub, jiġifieri meta inti tmur tqerr qed isir xi ħaġa straordinarja, u aħna forsi mhux dejjem napprezzaw biżżejjed dan il-sagrament, il-qawwa tiegħu. Mela, f'din l-aħħar silta, Rus 35 sa 38, naraw li Ġesu b'ħafna tenerezza u bil-pjan sabiħ li huwa għandu għall-umanità isieħeb ukoll lill-dixxipli tiegħu f'din il-missjoni. Jitolbu għal xi ħsat kbir, jitolbu l-missier biex hu jibgħat il-ħaddiema għal ħsat tiegħu. U interessanti li eżatt wara mbagħad tiġi silta pjuttost twila fejn Ġesu jażel lid-dixxipli u jibgħathom fuq din il-missjoni. Ġifieri dak li għamelu irridu jagħmlu huma issa. Fil-vers ta' wara vers 38, propju jibda kapitlu ġdid, u nisimgħu dawn il-kliem. Sejjaħ lejh it-tnax il-dixxiplu tiegħu u tom is-seta fuq l-ispirt ħżiena biex ikeċċuhom u jfejqu kull xorta ta' Mart u l-kull min kien nieqes minn saħħtu. Din hija l-missjoni ta' Tom Ġesu. Lil dawn it-tnax u mbagħad ftit iktar l-isfel Ġesu bagħthom b'dawn l-ordnijiet. Ġesu għażilhom u Ġesu bagħthom. Fit-tieni jittra lil Timotju nisimgħu dawn il-kliem, San Pawl jgħidu dan il-kliem. Xandar il-kelma, insisti f'waqtu u barra minn waqtu. ċanfar, widdeb, wissi bis-sabar kollu u bit-talim. Impressjonanti di San Pawl. Wissi f'waqtu u barra minn waqtu bl-Ingliż, in season and out of season. Juri m'hemmx toqgħodx tajtu hija issa mhux żmienu u issa nħalli għal darb'oħra u issa aħjar mhux il-mument. Issa qed nirrealizza iktar ma jgħaddi żmien iktar ma jien qed nirrealizza kemm dak li għandi nagħmel irid nagħmlu mal-ewwel kif Ġesu qal lill-Ġuda bejnietna. Imma dak li għandek tagħmlu għamlu malajr, għamlu mal-ewwel għax forsi issa għandek iċ-ċans tgħid kelma ta' ġid u ma jerġax jiġik. Dak iċ-ċans forsi ma jerġax jiġik. Imma bum, jekk tista' tagħmel ġid, jekk tista' tippritka l-Ġesu, semmi l-Ġesu, għamilha tistix. Iż-żmien tagħna qasir ħafna. Ġesu x'jagħmel f'din l-aħħar silta, Ġesu jkollu kompassjoni, juri kompassjoni enormi lejn dawn in-nies, lejn il-nies li qed ibatu. U irid illi d-dixxipli tiegħu jitlu f'din l-istess storja tal-kompassjoni li jħossu. Ġifieri mhix xi ħaġa
illi jgħix jesperjenza Ġesu, ma Ġesu jrid li aħna jkollna l-istess sentimenti tiegħu. Immaġina, Ġesu ma minix robots lilna illi sempliċement iridna nagħmlu ċertu xogħlijiet, tippanċja, pum, għamel xogħol. Le, l-ewwel ħaġa li jkollna s-sentimenti li għandu hu, inħossu bħalma jħossu. Anka l-kelma Ġesu meta rom tħassarhom. Din il-kelma splangnizomai, il-verb ġej mill-kelma splangna li tfisser l-interjuri tal-bniedem, il-parti interjuri tiegħu, l-organi interjuri. U bl-Ebrajk il-kelma relatata ma' di hija reħem. Reħem tfisser kemm ħniena kif ukoll ġuf. Jiġri Alla li anke juri ħniena mal-poplu tiegħu jisu biex ngħidu hekk jisu għandu sentiment matern ta' kompassjoni lejna. Jiġri anke Ġesu mela li qed iħares lejn dawn in-nies u għandu dawn is-sentimenti teneri ħafna lejn il-poplu, fih naraw anke dan l-element matern li jagħti każ ta' dawk li jkunu dajfa. Intikom tafu aħjar minni, speċjalment minn għandu tfal hawnhekk, illi jgħidulek kultant meta tara jkollok pereżempju 3 tfal jew 4 tfal, wieħed minnhom jew waħda minnhom ikunu iktar debboli, iktar batuti, jew fiżikament, jew finanzjarjament, jew xi mod ieħor ikollok daqsxejn ta' soft spot iktar lejhom, isek ċerta tenerezza speċjali lejhom. Mhux qed ngħid li titrattom aħjar mill-oħrajn, imma kultant lejn minnu iktar batut inti isek ikollok sentimenti ftit iktar ma nafx. Fimtuni intkom insomma. Tajjeb. Mela, Ġesu illi ħoss dawn is-sentimenti għaliex kienu mdejqa u mitluqa bħal naċ bla raj. Allura ġejna għal dak li bdejna fuqu fil-bidu fejn il-Ġesu sejħulu bin David u propju din il-figura messjanika kienu jarawha bħala dak li attira il-poplu ta' Alla. Jiġifieri ħafna drabi din il-figura ta' wieħed li huwa raj jew raj u sultan għaliex kienu jillinkjawhom flimkien, jaqduhom flimkien dawn iż-żewġ kunċetti, kienet tintuża kemm fl-ambitu reliġjuż għaliex Alla jitkellem ukoll fit-Testament il-Qadim jgħid li nabitilkom raj Davidiku li jħossib il-meħla jmexxi il-meħla, imma anke f'ambiti wkoll li ma kinux reliġjużi. Anke l-Farawn fl-Eġittu kellu anke din isu l-impostazzjoni, jidher isu raj li jħossib anke l-orfni u l-romol ukoll, ġifieri dawn l-atteġġamenti sbieħ ma kinux xi ħaġa li kienet tipprattika jew kienu ideali biss tal-poplu ta' Alla, ma kien hemm dawn l-ideali wkoll f'popli oħrajn għalfejn għaliex l-Ispiritu ta' Alla jaħdem f'kulħadd fl-aħħar mill-aħħar. Kellu l-poplu l-mażul tiegħu imma ma jfissirx li l-Ispiritu ta' Alla ma kienx qed jaħdem fil-qlub ta' ħafna popli oħrajn. Ġesu naħseb illi jekk inħarsu lejn vers 35, Ġesu dan li bliet kollha u l-irħula jgħallem fis-sinagogi, jixanda l-Evanġelju tas-saltna u jfejjaq kull xorta ta' Mart u kull min kien nieqes minn saħħtu. Innotaw li Ġesu lil ħadd qatt ma qal ħu paċenzja, issapporti l-problema tiegħek, issapporti l-marda tiegħek u offriha lil Alla. Aħna ġeneralment mhux hekk nagħmlu aħna li tolbu, imma mbagħad fl-istess ħin ngħidu mulejjin noffrilek il-batija tiegħi, uża kif trid int u nagħmlu ħaġa tajba. Però Ġesu kull fejn kien ifejjaq kulħadd. Issa jiena illum qed insemmi l-Protestanti, taħsbunix il-Protestanti ġifieri, imma għax tajjeb li nitalmu minn xulxin. Fid-dinja evangelika tal-born again Christians daw li jenfasizzaw ħafna il-kelma ta' Ġesu li jaraw anka mirakli kbar u fejqan kbir propju hekk jagħmlu. Jaraw problema ta' Mart, jitolbu u jaraw eġubijiet.
Għandi ħabib tiegħi kemm insemmilkom dina l-istorja, ħabib tiegħi Ġermaniż li huwa tabib li kienet jitkellem ma' xi ma nafx kienx ħabib tiegħu wkoll l-istess u t-trejn li huma Luterani jidilli. Il-ħabib tiegħi Luterani li ieħor jidilli wkoll. U da li ieħor kienet imur jew għadu ma tantx naf fuqu imma kien imur żgur f'dawn l-artijiet imbeda fejn m'hemmx fidi nisranija, fejn il-fidi tagħhom hija fidi lokali tan-natives insomma. U dana għallu kemm qed jikkonvertu, kemm qed jaraw konverżjonijiet kbar fil-villaġġi interi jikkonvertu, sħaħ jikkonvertu u jaċċettaw il-Ġesu f'ħajjithom. U dan ħabib tiegħi għallu ma kif tagħmlu? Għallu aħna mmorru f'villaġġ, għallu ngħidulhom biex iġibu l-morda tagħhom, insaqsuhom iridunix iħallunix nitolbu magħhom, ifiequ u mbagħad nipritkawlhom fuq Ġesu. U dan ħabib tiegħi li huwa tabib, għallu żomm waħda, żomm. Titolbu magħhom, ifiequ, xejn mhux xejn dan hekk. Għallu xi spjegali ftit, għallu ifiequ, min ifieq, kollha ifiequ. Sejna jiena s-suspett tiegħi huwa li kultant meta mhux kwistjoni ta' min qed jitlob għal min, imma dawn il-pajjiżi forsi fqar fejn m'għandhom xejn, meta jaraw lil dawn l-Ewropej ġejjin b'din il-weda li se jagħtuhom il-fejqan fi żemm Ġesu, naħseb tant m'għandhomx komplessità ta' ħajja illi jaċċettaw bil-qalb u jemnu tas-sew. Mentri aħna tafu kultant forsi aħna studjajna iktar, rajna eżjed xaw fid-dinja, allura forsi aħna daqsxejn għandna ftit iktar reżistenza rabbejna l-kallu bil-Malti, ġifieri, u forsi anke jekk xi ħadd kellu jiġi jitlob magħna, mhux issa ngħid li tort ta' min hu marit, ta' tifhmux ħażin. Imma naħseb l-ambjent tagħna ma jgħinx, mentri ambjent sempliċi, miftuħ bħal dak u wieħed li fih jistgħu faċilment iktar jilqgħu bil-fidi. X'qed ngħid fuq dawn iħutna protestanti? Huma jemmnu u jaraw affarijiet kbar. Aħna l-Kattoliċi forsi isu trabbejna b'teoloġija daqsxejn differenti. Illi kif tibda tbati, forsi tgħid xi żewġ salbiet, ma jiġri xejn, u mbagħad tibda tgħid mela ħanoffri lill-Alla. U naħseb lill-Alla jarana jgħidilna dawk il-Protestanti intkom temnu mela ħajfiqu. Il-Kattoliċi intkom tridu toffru mela komplu batu. Qed tifhmu? Jien naħseb jimxi daqsxejn skont dak li nemmnu, mhux hekk skont dak li qed nistennew. Tajjeb jiġifieri forsi qed nagħmilha daqsxejn, qed nurri distinzjoni kbira, forsi qed nesaġeraw ukoll, imma biex almenu nifhmu xi ftit il-kunċett jiena almenu kif narah jiena. Jekk inħarsu s-salejn dawn it-tliet siltiet differenti, naraw dawn il-temi prinċipali. Mela l-ewwel waħda il-viżjoni li tara. X'jiġri dawn iż-żewġ omja li jibdew jaraw mhumiex kuntenti li qed jaraw huma biss imma jridu li n-nies l-oħra wkoll jibdew jaraw bħalhom, jaraw il-Ġesu fl-aħħar mill-aħħar dak se qed jgħidu fuq Ġesu. Fit-tieni parti għandna dan ir-raġel illi issa jista' jitkellem u jibda jitkellem, imma mbagħad insibu wkoll il-kliem tan-nies illi jgħidu in-nies staġbu bdew jgħidu ħaġa bħal din qatt ma deret f'Iżrael, imma l-Fariżej qalu dan bis-saħħa tal-prinċip tax-xaten qiegħed ikeċċi x-xaten. Ġifieri kulħadd jitkellem f'daqqa waħda, l-imbiekkem jibda jitkellem, in-nies jitkellmu, il-Fariżej jitkellmu, ġifieri it-tema hija l-kliem. Fl-aħħar parti għandna wkoll din it-tema ta' li tara u li titkellem, imma f'sens differenti. Huwa Ġesu illi jara lin-nies mitluqin, ishom naċ bla raj, u għalhekk għandu kompassjoni fuqhom, huwa Ġesu li jara. U Ġesu jgħid lid-disċipli tiegħu biex jitolbu. Issa minn dawn l-aspetti jitolbu propju biex il-mulej jibgħat il-ħaddiema għal-ħsad tiegħu. Naħseb x'nistgħu ngħidu minn dan kollu. Nistgħu ngħidu illi l-aħjar tip ta' ħarsa li jista' jkollok
hija l-ħarsa ta' kompassjoni lejn ħuk jew lejn oħtok. Meta inti qed tara lil xi ħadd u tinduna b'xi ħadd qed ibati, dik hija l-aħjar mod, l-aħjar ħarsa li inti tista' tixħed madwarek fuq ħuk u oħtok batuti bħalma jagħmel Ġesu. L-aħjar minnaħa l-oħra, l-aħjar kelma li tista' tnissel hija it-talba illi toffri lil-mulej, jitolbu lil sit interessat. Jiġifieri dawn iż-żewġ aspetti narawhom fil-ħajja ta' Ġesu, fil-ħajja tan-Nisrani. Rigward din it-talba li Ġesu jgħid lid-dixxipli tiegħu biex jitolbu l-missier, din sabiħa għaliex Ġesu qed mhux isu xi businessman qed jgħid ara hawn dax-xogħol kollu jew xi manager hawn dax-xogħol kollu x'isir ara mela ħa naraw kif se nagħmlu kemm qegħdin intkom tinax mela ara Piet inti aqbataw u ġagbu inti mhux eżatt, mhux għax hemm ħafna xogħol mela issa naraw kif se nagħmlu biex dak ix-xogħol nagħmluh. Le, Ġesu jrid illi id-dixxipli jidħlu f'komunikazzjoni ma' Alla, mal-missier. Għaliex huwa l-proġett tiegħu, huwa l-proġett tiegħu dan, mhux il-proġett tagħna, mhux il-pjan tagħna ma huwa xogħlu fl-aħħar mill-aħħar. Allura l-ewwel ħaġa rridu nagħmlu huwa li nduru lejh, kontinwament nduru lejh u nkomplu nitolbuh, nsaqsuh ħalli jmexxina u jkwitana. Fl-istess ħin jintużjażmana. U l-aħħar ħaġa li xtaqt ngħid f'din l-ewwel parti tal-lezzjo li fiha qed nippruvaw naraw is-silta fiha nfisha x'inhi hija di. Ġesu huwa interessat fil-persuna kollha kemm hi. Din forsi diġà fimtu li qed ngħidha. Il-ħnina tiegħu mhijiex riservata biss għall-konfessjonarju. Ma nafx xi wieħed hawn barra, rajt xi wieħed riċenti, jew ftit minuti ilu ma nafx. Mhijiex il-ħnina tiegħu mhux għal hemm biss imma għal diversi aspetti tal-ħajja tagħna. Jekk inħarsu lejn il-ktieb tas-Salmi, fil-ktieb tas-Salmi naraw pereżempju li l-Salmista jitlob il-ħnina tagħha f'diversi ambiti tal-ħajja. Il-ħnina tiegħu biex jaħfillu għaliex dineb. Il-ħnina tiegħu biex ifejqu mill-mart. Il-ħnina tiegħu biex jeħilsu mill-mewt. Il-ħnina tiegħu biex jeħilsu mill-ladu u Alla wkoll juri l-ħnina meta jgħallem, meta jagħti t-Torà, il-kelma tiegħu, jagħtiha lill-poplu tiegħu biex jissaħħu bil-kelma tiegħu. Ġifieri dawn huma modi differenti kif Alla juri ħnina mal-poplu tiegħu. Jekk inħarsu lejn Ġesu, Ġesu jagħmel eżattament l-istess. Ġesu li jaħfer mid-dnub, Ġesu illi mhux jevita il-mewt imma iqajjem il-mewt lin-nies. Ġesu li jeħles mill-mart, Ġesu illi jeħles mill-qawwa tal-għadu li huwa x-xejtan, u Ġesu li jgħallem ma jagħtix it-Torah bħal Mosè ma jagħti l-kelma tal-Alla direttament li hija hu stess fl-aħħar mill-aħħar. Jiġifieri dawn l-aspetti narawhom f'Ġesu. Llum f'Ġesu naraw proprju tliet aspetti minnhom, Ġesu li jfejjaq mill-mart, Ġesu li jfejjaq mill-qawwa tal-għadu tagħna u Ġesu illi jagħti l-kelma tiegħu. Idur fis-sinagogi x'għandha l-Evanġelju tas-Saltna, jgħallem il-poplu. Tajjeb, mela mument żgħir biex narġgħu issa naqraw din is-silta. Ħalli nħalluha tkompli tinżel iktar fil-fond u mbagħad nagħmel xi riflessjonijiet żgħar li forsi jistgħu jgħinuna anke b'mod personali. Waqt li Ġesu kien għaddej minn hemm, marru warajh żewġ omja jgħidu u jgħidu: Bin David, ħenna lina. Meta mbagħad daħal id-dar, l-omja resqu lejh u Ġesu qalilhom: Temnu intom li jien nista' nagħmlu dan? Qalulu: Iva, mulej. Imbagħad messilhom għajnejhom u qal: Mela ħajsirilkom skont il-fidi tagħkom. U għajnejhom infetħulhom. Ġesu iddibhom bis-sħiħ u qalilhom: Qisu li ħadd ma jsir jaf b'dan. Iżda dawk ħarġu u bdew ixerdu l-fama tiegħu ma' dak il-pajjiż kollu. Kif dawk ħarġu, in-nies ġibulu qudiemu wieħed imbikkem maħkum mix-xitan. Ġesu keċċa x-xitan u l-imbikkem qabad jitkellem.
In-nies staġbu u bdew jgħidu ħaġa bħal din qatt ma dejret f'Iżrael. Imma l-Fariżej qalu dan bis-saħħa tal-prinċep tax-xjaten qiegħed ikeċċi x-xjaten. Ġesu da l-bliet kollha u l-irħula jgħallem fis-sinagogi, jixanda l-Evanġelju tas-saltna u jfejjaq kull xorta ta' Mart u l-kull min kien nieqes minn saħħtu. Ra n-nies u tħassarhom għax kienu mdejqa u mitluqa bħal naċ bla raj. Imbagħad qal lid-dixxipli tiegħu: l-ħsad huwa kbir iżda l-ħaddiema ftit. Itolbu mela lil sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għall-ħsad tiegħu. Mela fuq l-ewwel parti nixtieqek li nisled daqsxejn ta' riflessjoni fuq dawn iż-żewġ omja li Ġesu naraw ma fejjaqhomx mal-ewwel. Ġesu kien għaddej minn hemm, mar warah, għajtulu, ħenna lina, imma mbagħad minflok qabatu fejjaqhom mal-ewwel meta mbagħad daħal id-dar, ġifieri dan baqa' għaddej, baqa' sejjer, baqa' miexi sa fejn rid jasal, ġie donnu żammhom daqsxejn mdennlin. Baqgħu mexjin warajh, issa forsi l-Evanġelista tagħtina impressjoni illi mhux sempliċement mixja fiżika minn post għal ieħor, imma jista' jkun li daw kienu forsi qed jagħmlu anke mixja ta' fidi, ta' diċċipulat, qed isegwu l-Ġesu f'ċertu sens. Ma nafux, imma almenu hawnhekk tidher biss l-aspetti su fiżiku bdew mixin warajh u Ġesu ħallihom daqsxejn imdendlin. Għalfejn? Forsi rid jara x'fidi għandhom, forsi rid jara jekk wara xar passijiet ilqux, jilebtux lem u jgħidu mela da ħadd m'għamlilna xejn qablu u l-qas da mhu se jagħmlilna. U naħseb tajb li nara l-fili tiegħi fejn hi. Inhix it-tip li meta nħossi li Ġesu qed jinkini, qed jistaħbili, qed ġej bit-tul biex inhix it-tip li naqta' qalbi jew illi nippersisti. U Ġesu jistennija dik il-persistenza, konsistenza, persistenza, perseveranza. Jistennija minn għandna. Anzi dik Ġesu qalu f'Luqa kapitlu 18 għallhom parabola biex jurihom illi m'għandhomx jaqtaw qalbhom mit-talb. Dejjem jibqgħu jippersistu mingħajr ma tbiddel il-viżjoni tiegħek ta' Alla. Allora jiena nibqa' miexi wara Ġesu anke meta forsi miexi fid-dlam, meta ma nistax nifhem. U meta Ġesu forsi donnu qed jinjorani. Punt ieħor huwa li bħalma dawn iż-żewġ persuni għajtu, bdew jgħajtu u jgħidu bin David ħen għalina. Naħseb aħna kultant nipprovaw ninħelsu mid-dnub, nipprovaw nagħmlu sforz u jkun hemm min jgħidlek jiġu jqerru jgħidulek Fader jirnexxieli nissapporti sa ġimgħa pereżempju ma mbagħad narġa' naqa' narġa' l-istess problema, narġa' dejjem ġejb l-istess nubiet, ġimgħa wara ġimgħa. Jiena sirt nemmen iktar u iktar kif qatt qabel illi importanti anke inlissen il-kliem mod qawwi, mod mankanajjat ta' ġifieri. Il-Ġesu ngħidu Ġesu salvani, int salvani. Jekk ma salvanix, ma nista' nagħmel xejn għalija nnifsi. U għax aħna ħafna drabi nħossi li aħna nippruvaw ngħinu lil nfusna, imma nħossu illi jiena mixi tajjeb, imma mbagħad jekk Ġesu jgħinni daqsxejn, jagħtini ftit palata, inkun aħjar. Imma essenzjalment qed ngħix ħajja tajba. Hekk inħossuna kultant. Imma jew se nibdew nirraġunaw naħsbu Ġesu mingħajru ma nagħmel xejn, jew nkella m'iniex nisrani. Mingħajru ma nista' nagħmel xejn. Hija l-grazzja tiegħu, l-grazzja tiegħu biss li żommni miexi dritt, li żommni san f'moħħi, li żommni ċar fil-ħsibiet tiegħi, fl-imħabba tiegħi. Għalhekk il-Ġesu rrid nesperjenzaw bħala s-Salvatur, il-Liberatur u l-Feddej tiegħi. Mhux biss nipprova nagħmel sforz, huwa hu li jaqlani mid-dnub, mhux jien li nqala mid-dnub, huwa hu li jaqlani.
Ma nidejqux jekk hemm xi problema fil-ħajja tagħna, Ġesu ngħidlu Ġesu ejni, eħlisni minn dal-dnub. Okay. Fl-istess ħin, meta naraw dawn iż-żewġ elementi tal-fejqan fiżiku u l-fejqan spiritwali, tajjeb li nsaqsi lil nnifsi inhix kuntent il Ġesu jirranġa li l-affarijiet prattiċi tal-ħajja tiegħi. Tafu aħna kultant forsi nagħtu ħafna iktar importanza lil kif qed ngħidu il-mart u l-eżamijiet u l-problemi fuq ix-xogħol u xi kwistjoni fil-familja, xi kwistjoni finanzjarja, daw jieħdulna moħħna tal-għaġeb. Imma li għandek dak id-dnub li lek bih 30, 40, 50 sena li ma ċċaqlaq xejn minnu dak hija mhux bniedem, mhux uman, dik mhux problema daqshekk. Malajr nitfawha mal-umanità meta fir-realtà l-uman veru huwa Ġesu. Iktar ma nidimbu qed inkunu inqas umani għax hu l-uman perfett kif għandu jkun. Ġifieri jiena kif inħossni ninkwieta bl-affarijiet prattiċi u rrid il-Ġesu jsolvi l-affarijiet prattiċi jew ninkwieta daqstant ieħor u iktar fejn jidħol l-ispiritwali, il-fidi tiegħi, l-għarfien tiegħi ta' Ġesu. Hemmhekk kemm qed ninkwieta x'għadni mhux qed nara biżżejjed. Kemm qed ninkwieta x'għadni ma nistax inlissen il-fidi tiegħi mal-oħrajn, għadni ma nafx naqsam l-esperjenza ta' fidi tiegħi ma' xatt ieħor. Dan imbikken beda jitkellem, daw l-omja bdew jaraw. Kemm jiena hekk nixtieq li Ġesu nara iżjed, kemm nixtieq nitkellem iżjed fuqu, okay? F'Rus it-tieni silta, it-tieni parti tas-silta fejn fejjaq lill-imbikkem maħkum ix-xitan, l-istess jiena nara fil-li Ġesu għandu l-qawwa li jfejjaqni b'dan il-mod li jeħlisni mid-dnub u għandix il-kapaċità wkoll li naqsam ma' oħrajn din l-esperjenza ta' ħelsien mid-dnub. Smajt ħafna nies jagħtu l-esperjenza personali tagħhom fuq il-konverżjoni tagħhom, fuq kif Ġesu bidlilhom ħajjithom. Aħna konna mmorru anka, kont nkun ma' grupp partikolari, konna nitilgħu ħafna pereżempju sqalija nevanġelizzaw fit-toroq. U meta konna naqsmu l-esperjenza tagħna kienu jgħidulna importanti tajt kif kont qabel, kif iltqajt ma' Ġesu u sa kif int wara dik l-esperjenza ta' Ġesu. Imma ovvjament għal dawk li aħna illi trabbejna f'ambjent kattoliku, forsi anke ferventi, forsi kultant diffiċli biex naraw id-distinzjoni, ma tkunx distinzjoni daqshekk kbira jew midlama d-dawl, għax dejjem konna ngħixu fid-dawl ta' Ġesu. Imma dejjem hemm iżjed u jekk jiena qiegħed fid-dawl nista' dejjem naqsmu mal-oħrajn. U naħseb punt ieħor li xtaqt insemmi wkoll Ġesu ra n-nies u tħassarhom għax kienu mdejqa u mitluqa bħal naġ bla raj. Tafu intkom kieku kellu jidħol xi ħadd hawnhekk u jkollu rasu mfaxxata jew jidħol itzappa b'xi ġibs ma saqajh, kollu probabbli ngħidu miskin, jew miskin ara kemm hu batut. Imma kemm għandna problemi illi ma tistax tinfaxxhom, problemi f'moħħna, f'qalbna, qegħdin hemm inkwiet illi ħadd mhux se jarak u jgħidlek hi miskina, hi ħasra, jiddispjaċini, għax huma affarijiet interni ta' ġewwa. Ġesu jarhom daw, Ġesu jarhom. Meta kont is-seminarju, wieħed mir-retturi tagħna kien jgħidilna Ġesu jaf, Ġesu jaf. Dik hija frażi qasira li tikkonslani ħafna. Meta niftakar nkun għaddej xi problema, mistax għaddej, mistax innaħħam mal-affarijiet, Ġesu jaf, Ġesu jaf mhux għaddej, jaf. Is-sit tal-univers jaf. Il-maħbub tiegħek jaf, ġifieri hija xi ħaġa li tkun slak. Ġesu jista' jara anke dak li ma jarawx l-oħrajn u jħoss kompassjoni għalik personalment, Tajjeb, biex nagħlqu b'talba issa. Hawnhekk
għandna dawn il-persuni illi ġibulu quddiemu wieħed imbikkem maħkum mix-xitan, ġibulu quddiemu l-Ġesu. U dawn nistgħu nqabbluhom ma' anke dawk il-nies illi niżlu lil-Ġesu lil dak il-paralitiku l-mifluġ quddiem Ġesu. Nies li jġibulu xi ħadd quddiemu. Għalija din hija immaġini tant sabiħa tal-interċessjoni. Meta aħna ninterċedu għall-oħrajn huwa dak li qed nagħmlu. Qed naqbdu dik il-persuna, ovvjament mhux fiżikament, għaliex inkella nispiċċaw b'xi xatika, u nqedwa quddiem Ġesu. Inqedwa quddiem Ġesu. Issa, għal dan il-mument qasir ta' talb. Tajjeb illi l-ewwel nett nipprova naħseb f'persuni li qegħdu lili f'riġlejn Ġesu. Min jaf kemm nies talbu għalija, tu talbu għalik. Il-ġenituri tagħna, ħutna, qassis fil-parroċċa, xi ħbieb tagħna li jafuna sew, xi ħadd li qed jagħmel mixja ta' fidi magħna. Min li qiegħdni f'riġlejn Ġesu. Hekk hemm xi ħaġa sabiħa hekk, hija xi ħaġa ta' konsolazzjoni kbira meta taf li xi ħadd għamel dan u għadu jagħmel dan. Kent ikkonsolani jien meta n-nies jgħiduli nitlob għalik kuljum pereżempju. Mamma mia kuljum xi ħaġa timpressjonani immens. U tajjeb nara wkoll il-min qiegħed jiena f'riġlejn Ġesu. Hemm bżonn li nsiru nies li nafu ninterċedu għall-umanità, għan-nies ta' madwarna. Aħna naħseb imsejħin ħafna biex anke rigward dan il-fejqan fiżiku, spiritwali, għall-evanġelizzazzjoni fejn hemm bżonn tant talb. Ġesu jispiċċa propju bl-interċessjoni, jitolbu l-missier biex jibgħat in-nies għaliex hemm bżonn. Ġesu dak il-ħin nisu kienet iwaqqaf il-grupp ta' interċessuri biex ngħidu hekk, fid-disċipli tiegħu. U din hija l-missjoni tagħna lkoll. Importanti narfuha iżjed u iżjed għaliex qed ngħixu fi żminijiet iktar u iktar imqalba u għalhekk it-talb tagħna jrid tkun iktar u iktar intensiv. Jew ma ngħidux ħatlu rasu, tant ili ngħidlu ħatlu rasu, jew għandu affarijiet oħra fuq xi jaħseb, jew żgur għajjejtu, kemm ngħiduhom dawn, naħseb int tkun għajjejt mhux hu, għax jien ngħid Alla jiflaħ id-dinja tagħna u mija oħra magħha u iktar. Ma ejjew ndejquh fis-sens tajjeb ta' ġifieri. Jieħu pjaċir bina. Tajjeb, Misser Qadis. Ibnek Ġesu għalilna biex induru lejk u nitolbuk. U għalhekk hekk qed nagħmlu f'dan il-mument biex nobdu lilu għaliex nafu li din it-talba hija skont ir-rieda tiegħek, skont ix-xewqa tiegħek u għalhekk nafu li naqalawha. Nitolbuk propju illi inti tibgħat persuni, mhux biss saċerdoti u reliġjużi, imma kull persuna li trid int, lajċi impenjati, insara li iltaqgħu miegħek li kellhom esperjenza ħajja tiegħek biex imissu l-qlub ta' ħuthom il-bnedmin. Mulej inti taf il-bżonn kbir li hawn fid-dinja u nitolbuk mhux biss biex tibgħat l-oħrajn imma nitolbuk tinkludi lilna wkoll. Nixtiequ li aħna wkoll inkunu inklużi ma' dawk li inti tibgħat għal din il-missjoni tant kbira u sabiħa. Ejna Misser Qadis narfu l-qawwa tal-interċessjoni kemm inti titaxxa u tu pjaċir meta aħna nduru lejk u nitolbuk għal ħutna il-bnedmin. Bħal ġenitur li jħobb jara lil uliedu jagħtu każ ta' xulxin. Intu wkoll tant tu pjaċir meta tarana nerfgħu lil xulxin lilek fit-talb u anke nqedduhom f'riġlejn ibnek Ġesu. Għalhekk nagħmlu dan f'dan il-mument missier nqedu quddiemek il-persuni kollha li għandhom xi ħtiġijiet fiżiċi, spiritwali b'mod speċjali u dawk kollha li għadhom marfux il-kelma tiegħek biex inti tmisshom bil-mod qawwi tiegħek biex ma ddumx ma tagħmel dan mulej. Ħalli ħadd ma jaqta' qalbu imma l-koll jħossu l-kompassjoni tiegħek li Ġesu wera mal-umanità kollha.
Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu kif kien mill-issa